Fid-dar tal-Providenza fis-Siġġiewi għaddejjin l-aħħar tħejjiet għal-festa ta' ġenerożità fejn fl-ewwel jum tas-sena jinġabru fondi biex id-dar ikollha l-finanzi meħtieġa sabiex tkompli toffri s-servizzi residenzjali li ilha toffri għal aktar minn 25 sena lil persuni b'diżabilità. Waqt din il-maratona se tkun qed tiġi esebita relikwa ta' parti mill-garża tal-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II meta ġie attakkat fl-1981. Matul il-festa ta' ġenerożità li se tkun qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet kollha tat-televiżjoni fost l-oħrajn Net Television, minn barra d-donazzjonijiet tal-pubbliku se ssir ukoll esibizzjoni ta' xogħlijiet tal-arti li aktar tard din is-sena se jkunu irkantati. Net News tkellem mad-direttur tad-Dar tal-Providenza, Father Martin Mikallef, li appella lil poplu kollu sabiex jagħti semu f'din il-maratona. Nistiednu l-poplu Maltu Għawċi biex iżur id-Dar tal-Providenza fit-tinda li bnejna apposta se jkun hemm spettaklu ta' kantu sfin il-ġurnata kollha, wieħed ikun jistgħu wkoll hemmhekk jagħti d-donazzjoni tiegħu jew dawk li ma jistgħux jattendu jistgħu jċemplu fuq in-numri li se jkun qed jidhru fuq it-televiżjoni. Ix-xandira tibda fid-9 ta' filgħodu b'qudiesa mmexxija mill-Arċisqof Monsignur Charles Xikluna fil-Kappella tad-Dar, bil-maratona tibqa' sejra sa nofs il-lejl. Wieħed jista' jċempel jew iżur id-dar biex jagħti d-donazzjoni tiegħu u jgawdi l-atmosfera u l-ispettaklu tal-festa ta' ġenerożità.